Nilqakom għal intervista oħra illum it-13 ta' Lulju 2023 f'din is-sensiela ta' intervisti ma' Maltin illi ma jgħixux Malta imma li żammew il-kuntatt tagħhom ma' Malta b'mod anka kulturali permezz ta' kitbiet ta' forom differenti. Illum qegħdin niltaqgħu ma' Giuseppe Cutajar. Giuseppe Cutajar jgħix fi Franza. Giuseppe, l-ewwel nett nilqak u grazzi ħafna talli ilqajt l-istedina tad-dipartiment biex tipparteċipa f'din is-sensiela tagħna, sensiela li kif għadd tlaqqana ma' persuni li ma jgħixux magħna imma għalkemm aħna naħab ta' nsejħulhom Maltin ta' barra baqgħu ta' ġewwa illa li żammew kuntatt ma' pajjiżhom b'modi differenti. L-ewwel nett Giuseppe, fil-qosor tista' tina l-istorja tal-emigrazzjoni tiegħek? Iva, qabel xejn niżik ħajr illi qed tagħtini din l-intervista. Mela isimni Giuseppe Cutajar, twilejt Tunes, issa ilu żmien żemżem, għax twilejt fl-1938 minn ġenituri li twildu Malta is-Siġiwi. Ommi kienet twildet ta' Slima, iżda huma kollha il-familja tagħna mill-Siġiwi. Missieri għal darbtejn kien mar jaħdem Tunes. L-ewwel darba kellu xi 14-15 sena, kien ħarab minn Malta fuq vapur u miegħu kien hemm xi żgħażagħ oħra. Ħadem għal ftit snin, imbagħad irreġa' Malta, sar daħal militar waqt il-gwerra tal-14 u wara t-tmiem tal-gwerra billi Malta kien hemm ħafna faqar u qaks. Reġa' Tunis u hemmhekk iżżewweġ ma' ommi. U aħna twilidna mbagħad tfal ħija l-kbir li llum jinsab mejjed, oħti u jien tal-aħħar. Meta mela jiena kbirt Tunis, studjajt l-iskola primarja u s-seminarju minuri f'Tunis, dan kien kollox bil-Franċiż, billi kienet il-lingwa uffiċjali ta' Tunis, ta' Tunizija. Iżda id-dar konna nitkellmu dejjem bil-Malti u l-sini kien il-Malti tant illi meta mort għall-ewwel darba l-iskola xi 5 snin naħseb ta' waqt il-gwerra ma kontx naf bil-Franċiż, kont nibki u nibki għax ma kontx nifhem. Mbagħad tgħallimt il-Franċiż naħseb u nparla u nbaqbaq bil-Franċiż kemm trid. Dħalt is-seminarju minuri kelli xi 12 sena, kienet għalija daqsxejn firda billi ingħaqtajt mill-komunità Maltija, mill-familja tiegħi u kienet għalija xi ħasra kbira. L-iktar spiss ma' missieri konna immurru kważi ta' kuljum wara x-xogħol tiegħu niltaqgħu ma' Maltin oħra u konna nitkellmu bil-Malti u npaċ mal-kbar, insomma il-Malti kien l-sin tagħna li kien jaqadna. X'ngħid iżjed illi mbagħad faqqat l-indipendenza ta' Tunizija u kellna naħsbu mhux nitilqu mit-Tunizija għax ma kellhomx iżjed ġejjini għall-Ewropjani, l-Ewropej. Billi missieri ma setax jmiss il-pensjoni minkejja li konna Franċiżi, kellna mmorru nitilqu u bekk sirna ruħna Franza. Bosta Maltin kienu l-iktar ix-xjuħ
reġgħu Malta, oħrajn telqu l-Australja jew imma l-biċċa kbira dawk li ta' nies Malti telqu lejn Franza. U fi Franza mbagħad jien dħalt is-seminarju maġġur tal-Lyon u hemmhekk ħadd il-qoddisa sir saċerdot u ħdem tal-20 sena u 22 sena fil-Ministerju tal-Parroċċa. U fl-istess ħin kont nieħu ħsieb il-persuni li għandhom handicap. Kien ħafna, kien xi ħaġa li għożżejt ħafna u li bqajt bija. Imbagħad wara żmien iżżewweġ ma' Evelyn u kellna żewġ tfal. U bqajt naħdem fil-qasam tal-handikapati u llum ninsab bil-pensjoni. Giuse, fi Franza, f'liema belt mort tgħix Pariġi jew x'imkien ieħor? Qrib Saint-Étienne jismu Saint-Chamond kien il-post ta' fejn konna nagħmlu aħna meta wasalna minn Tunis. U f'dan lokal kien hemm komunità Maltija jew Il-komunità Maltija kienet tinġabar fil-belt il-kbira Lyon. Saint-Chamond, Saint-Étienne hemm xi 50 kilometru bes. U kienna komunità Maltija li kienet tinġabar. Giuse, inti l-istorja tiegħek hija kemm xejn differenti mill-persuni li intervistajt sa issa, mhux biss għaliex inti biex ngħidu hekk għandek 3 pajjiżi, Malta, Tunis u Franza. Mhux għalhekk biss, imma inti lanqas twilit f'Malta terġa' tgħid, inti twilit diġà il-barra minn Malta u sa frattant il-konnessjoni tiegħek kulturali ma' Malta kif anka mir-rakkont li għadek kif għamiltilna kien minn dejjem saħansitra sa ċerta età kont għadek titkellem bil-Malti biss terġa'. Xi tħoss meta tħares lejk innifsek u tara dan il-bidu tiegħek, il-bidu ta' ħajtek li ma kienx fil-pajjiż tal-ġenituri tiegħek u sa frattant kien daqshekk b'saħħtu dal-pajjiż fl-identità tiegħek tant illi bqajt iġġorru miegħek ħajtek kollha. Nista' ngħid li f'ħajti hemm bħala paradoss. Meta kont Tunis u kont is-seminarju, kont dejjem naħseb f'Malta u fl-istess ħin bħala qassis kont naf illi posti kien f'din il-komunità li hija kosmopolita, fost l-Arab, Tunizina konna ngħidu Arab, fost l-Arab Italjani billi kont nċab daqsxejn nċab bisqalli Italjan, il-Franċiż u speċjalment il-komunità Maltija. Skużi. Imma fl-istess ħin kelli dik ix-xewqa illi missieri tant xettel fija illi immur Malta. Ma veru bħala qassis xewqa tiegħek kienet li nkun nibqa' ma' Tunis għax eruqi hemmhekk kienu wkoll fl-istess ħin. Mal-pa kienna bejnietna għaqda kbira. Il-pa kien jikellimni ħafna fuq Malta, il-Malta raħlija tiegħu. Tant li darba kont nistaqsih kemm kelli xi 9 snin, 10 snin, kont niddejjaq u dejjem dejjaqni iċ-ċokon ta' Malta. Kemm hija żgħira. U kif ngħidu pa Malta hi daqshekk żgħira. U l-pa kien jgħidli ħalli Malta tkun fil-wisa kull fejn tmur. U veru, kont maġun fl-istorja ta' missier u fl-istorja tiegħi, fit-titlieħ tiegħi, kont Malti.
kont nħossni veru Malti ta' ġewwa. Din Malta li ma kontx naf. Iżda meta kelli 14 sena ħejja għalli sammu nitilgħu Malta. U għall-ewwel darba rajt Malta. Kienu l-impressjoni tiegħek Giuseppe meta rajt lil din l-art l-ewwel darba? Kont ferħan. U sirt kważi buri li kont Maltax. Ħsibi kien dejjem fil-fatt li Malta hija żgħira, Mala hija żgħira daqshekk. U kelli bħal diqa kważi nħossni mberred meta naħseb din ċokon ta' Malta, għax minħabba fija ma stax nitwilet Malta. Dejjem baqgħet fija. U meta kont Malta minkejja l-żorija tiegħi kont rajt li Malta kienet kellha popolazzjoni ġeneruża li biżla fix-xogħol li kienet titħawwel u kienet mixja lejn l-indipendenza. U din fimta l-aktar meta ta' 20 sena ġejt Malta ma' missieri. Din id-derba ma kienx iktar Malta ir-raħlija, imma kienet ukoll Malta li fija kienu jgħixu poplu llum fil-modernizzar, insomma, u l-Malti kien dejjem baqa jikber fija. Meta fil-ewwel derba li wasalt Malta, tallemt naqra l-Malti, xtrajti bil-Malti fuq l-istorja ta' Malta bil-kidba standardizzata u bekk bdejt nitgħallem u nikteb il-Malti. Mbagħad meta kelli 20 sena fit-tieni midja tiegħi kont niltqajt mal-brother Henry tal-Frerijiet. Kien dħuli u kellna rabta flimkien u għallimni irqaqa tal-grammatika Maltija kien dan il-kodba insomma. U bdejt noż il-kidba Maltija. Giuseppe, il-kuntatt tiegħek ma' Malta mhuwiex wieħed biss emozjonali għax il-ġenituri tiegħek kienu Maltin, ħassejtek Malti minn qabel ma rsaqt l-hawn. Imma il-kuntatt tiegħek ma' Malta u mbagħad kellek il-miġġiet tiegħek lejn il-pajjiż. Imma il-kuntatt tiegħek ma' Malta issarraf ukoll permezz tax-xogħol tiegħek bil-kitba. Għatina ftit tarif dwar dan l-aspett tiegħek, dan l-aspett ta' kittib li jikteb bil-Malti minkejja illi ma jgħix hawn Malta. Darba kont tħarġu librerija u hemm sibt ktib fuq l-ilsna tad-dinja u kien hemm il-Malti. Allora ma kolli ma ħeġġetx ftaħt il-ktib fit-tixt, rajt il-Malti ma maraj u sebt li klem fih ħafna iltijiet. U ġieli ħsieb li nikteb lill-awtur ta' dan il-ktib. Illi wieġibni, ċempilli u qalli qiegħed tinfittex sewa xi kittib li jaf bil-Malti u jiktib li fuq il-Malti. U talabni illi nikteb il-grammatika tal-Malti. U ħasra tani ferħ ta' ġen għax inqatt ma ktibt la bil-Franċiż u lanqas bil-Malti. Mela nixtħet fuq din il-biċċa xogħol u ħreġt il-ktib msemmi Aħlum Malti, nitkellmu bil-Malti. Grammatika u sabiħ li faħarna l-ktib. Insomma, u dan il-ktib nbieħ sal-lum inxtraw xi 1000 ktib. Għax kont naf u kelli dik ix-xewqa li nagħti semi kif qalli missi għalli għati semek f'Malta. U ħasra kont naf dik ix-xewqa li naħdem dwar l-ilsien Malti nejnu jisir magħruf madwari. U nsejt xkont sa ngħid ħasra. Insomma,
Kont qed tispjegalna kif bdejt il-ħidma tiegħek ta' kitba bil-Malti. Mela ktib dan il-ktib u jenu niktbu. Bdejt in-listi inħejji bħala dizzjonarju. U kelli dizzjonarju kien fih diġà bosta kliem insomma għal kemm. U tlabt jekk stajt nippubblika d-dizzjonarju tal-Malti. Mela, pubblikajt dizzjonarju Malti Franċiż u Franċiż Malti. U mbagħad kelli nerġa' nippubblika t-tieni edizzjoni iżjed imlaħħma. U Malta kont diġà ġejt xi darbtejn u tliet darbit nżura u hemm kont iltqajt fost kittiba oħra bħal Frans Samut ma' Oliver Friġġieri. U Oliver serna ħabib u għalli inti qiegħed bejn żewġ kulturi, mela ikteb u ħajjarni biex nikteb autobiografija. U ktibta u din jisimha Stħajjiltni Malti ta' ġewwa. Kelli dejjem dik ix-xewqa li nkun Malti mal-Malti, insomma. Kelli wkoll idea illi Malta issir magħrufa mhux biss fejn ngħix, imma fl-istess ħin li pereżempju nejn żgħażagħ imurru jżuru Malta. U hekk seħħli nagħmel xi 3 vjaġġi żgħażagħ Franċiżi darbtejn u darba oħra kelli vjaġġ ma' żgħażagħ handikappati kienet l-ewwel storja insomma ġejna mill-qwajjin Malta xi ħaġa tal-għaġib anki il-President Anton Buttigieg ġie jikol fostna nsemma witilgħin kienet xi ħaġa kbira ta' dejjem kelli f'qalbi illi Malta qed tkun magħrufa li f'dak iż-żmien ilu xi 50 sena jew xi ftit iżjed anki ftit u xejn in-nisa u Franza kienu jafu bija tant illi fi żmien tas-sajf kont noqgħod inċempel lill-aġenziji tal-vjaġġ tat-turiżmu u ngħidilhom irrid imur Malta. U kont dejjem nidħak għax tgħid geġwiġija li kien hemm kulħadd jistaqsi Malta fejn il-Pasifik jew fejn Greċja u insomma. Kont ngħid ħalli jekk xi ħadd ikun imbierek u jrid imur Malta u xi jistaqsi mara jgħidulu Malta insomma qiegħda fil-Mediterran, fil-qalba tal-Mediterran. Dik xkejkna ta' gżira li kienet iddejjaqni dejjem biex nara fejn hi għax titberraq għajnejk biex issiba fuq il-mappa, insomma. Mela ħanieħdok ftit lura, mela inti pubblikajt dan id-dizzjonarju Malti Franċiż Franċiż Malti ippubblikat fi Franza u x'hekk mhux hawn. Iva deżobbi Franċiż. Sewa. L-autobiografija bil-Malti, L-autobiografija niġu għalija aktar tard. Ħanibdew mill-dizzjonarju. Inti ktib dizzjonarju Malti Franċiż Franċiż Malti. Il-qarrejja ta' dan id-dizzjonarju. Naturalment, inti qedtilna imbieħed ma' 1000 kopja tiegħu mhux se tkun taf lil 1000 persuna, imma għandek idea min kienu dawk in-nies uħud minnhom pereżempju kienu Maltin, kienu Franċiżi, min użah l-aktar dan id-dizzjonarju? Nista' nwieġeb bħala il-fatt ta' tant Franċiżi tan-nies il-Malti mill-Afrika ta' fuq, l-Alġerija u t-Tunizija meta sabu ruħhom Franza dawn ġew ftit u xejn mill-qwa insomma aktar ħażin milli tajjeb. Sewa. Żmien ta' gwerra kien hemm insomma kien hemm il-gwerra mal-Alġerija u kollox tfixkel. Dawn li ġejjin mill-Alġerija kienu veru kienu jħossuhom Franċiżi, anki dawk li kienu tan-nies il-Malti. Tant li ħafna fosthom tilfu lil sin Malti.
ħaġa li mhix l-istess mat-Tuniżini, dawk ta' Tunis semmew iżjed lil-sin Malti. U kont nisma' u smajt anki fil-għaqdiet jgħidu kieku il-Malti kif ngħidu bil-Malti u kienu jfittxu il-kelma Maltija għax jew intesit jew ma kienu żgur mill-kelma Maltija u kont ngħid dawn għandhom bżonn ta' dizzjonar għandhom bżonn kif nista' ngħinu ma kellix ħjien illi jien kont se nikteb. U għalhekk meta x-xoqqa f'Moxta ġiet biex nikteb il-grammatika tal-Malti, qed mela nista' noħroġ dizzjonarju. U jaħas għamel kif stajt, mhux dan id-dizzjonarju mhux frott ta' studju kif ngħidu universitarju. Insomma, għamel kif stajt, ħreġ dan il-ktieb u bosta Franċiżi ta' nies Malti xtrawh għax kellhom bżonn jerġgħu jaqraw għall-anqas il-kelma Maltija. Sewa. Fis-sud, fl-isfel ta' Franza, xi għaqdiet bħal dik ta' Pariġi wkoll, għaqdiet msemmijin Société de Franco-Maltaise ou bien Amitié Franco-Maltaise, insomma. Kienu xi wħud minnhom kienu jitkellmu bil-Malti. Jiena stess mort ta' spiss niltaqa' ma' xi wħud tkellimt fuq il-Malti u kont ngħidilhom il-Malti hemm xi kelma li hija aktar Arbija milli hija Tunizija milli hija Maltija. Insomma, u fl-aċċent u xi kellna pereżempju Tunis ċertu Maltin li kienu jippronunzjaw lajn flok jgħidu għandi kienu jgħidu għandi arba. Il-lajn kien joħroġ, il-Maltin jgħidu għandi erba, insomma. Ieħor kien jgħidu jien nistken ngħidu inti tiskenx inti toqgħod. Tisken taħt xi ħaġa meta trid toqgħod taħbi wiċċ tinħeba minn ili ma għax kien bit-Tuniżjani għandna nies kien jgħidu l-Tuniżini, insomma. Giuseppe, wara dan ix-xogħol tiegħek fuq il-grammatika u d-dizzjonarju, qabel ma ngħaddu għall-memwar tiegħek, bejn il-grammatika u d-dizzjonarju u l-memwar, kellek kontribuzzjonijiet oħrajn fil-kitba fuq il-Malti jew fuq Malta? Kellna l-ħsieb pereżempju meta ġejt tieni darba u kont diġà qed inqaddes rabta ma' Frans Samut. Frans Samut. U miegħu konna bil-ħsieb li noħorġu ktieb. Għax kien hemm xi kotba fuq Malta, imma dejjem fuq l-istorja ta' Malta tal-ħakkima, mhux fuq il-poplu, mhux ma kienux ħadd insomma. U jew turizmu ta' fejn tmur fil-ħotel insomma. U jiena kell ħadd f'idejja il-traduzzjonijiet kont tlabt illi jkollna parti letterarja, parti fuq l-istorja ta' Malta, dan kollu jkun miktub bil-Malti minn Maltin ta' Malta, minn xi kittiba, u jien kelli l-ħsieb li nittraduċi dan kollu. U nfittex mbagħad dik il-biċċa l-iktar jibsa biex nippubblika. U din hija ħasra bi ftit il-ftit mbagħad spiċċat Frans ma setax jiktibli, insomma, u dan ma seħx. Imma l-iktar li stajt nagħmel hija l-kitba jew itri jew nikteb jew nieħu ħsieb fil-xi għaqdiet jew nżelt xi darbtejn fl-isfel ta' Franza meta kienu jitolbuni biex nitkellem dwar il-ġraja ta' Malta jew x'inhi Malta l-aktar, tifhem? Iva. Giuseppe, ħaniġu għall-memwar issa. Mela inti ktibt dan il-memwar
ktibtu bil-Malti Ija. u allura dak diġà qed jurina illi inti f'moħħok kellek arrejja Maltin, le? Jew oħrajn li jafu bil-Malti naturalment, u ktibt din l-istorja tiegħek bażikament, il-memwar tiegħek. Semmejtilna ftit qabel illi il-memwar speċi kien ukoll imbuttatura minn Oliver Friġġieli dak iż-żmien, anke minħabba l-ħbiberija illi sawwartu bejnietkom. Imma xi wassal lil persuna bħalek illi tikteb l-istorja tagħha le ta' xi ħadd illi ma kienx aqqas biss twieled hawn Malta u sadattant mqar fit-titlu isu biex ngħidu hekk jippretendi le tant ħabb il-pajjiż u jippretendi illi jitqies bħala wieħed minn ta' ġewwa. Barra l-imbuttatura ta' Oliver, x'kienu l-motivazzjonijiet l-oħrajn li eventwalment wasluk biex tpoġġi bil-qiegħda u tibda tikteb dal-ktieb bil-Malti terġa'? Naħseb li fil-qofol kienet li mħabba li il-pa li missieri xettel fija. Meta ġejt l-ewwel darba Malta, ġejt mill-Quħ. Intqajt mal-familja ma' ġenituri u intqajt ukoll ma' żgħażagħ Tampari ta' 14-15 sena. Diġà bdejt ikelli dik ix-xewqa li ngħix fuq din il-gżira. U nara li l-faqar li missieri kien bagħata kien għadu ma ftit u xejn nuqqas ta' edukazzjoni tal-poplu. Imbagħad meta ġejt tat-tieni darba li 20 sena kont iltqajt mal-istess tfal serna żgħażagħ u konna niltaqgħu. Fosthom hemm Franz Sammut li qiegħed Franz Buħaġar li hu assis l-Awstralja, Lino Delija u oħrajn konna nitkellmu u veru f'dak il-żmien li għaddejt Malta sirt veru midħla tal-ħajja tagħhom. Konna nitkellmu sew nitkellmu politika tal-indipendenza, rridu li Malta titmexxa minnha nifisha u mhux dejjem taħt il-ħakkima. Għax Malta kellha potenzjal konna nħossuh konna ngħiduh li jaġib, li dak kien jaġibni li Malta mhux biss gżira ċkejtna, kont ngħid Malta tista' u diġà kelli dik il-ħajra li nara Malta mhux biss tkun magħrufa mill-popli tal-Ewropa, imma li hija tagħti seħema. U llum Malta mhux biss tisma' imma titkellem u tagħti l-ħsieb tagħha fit-tmexxija tad-dinja. Dik hija xi ħaġa li dejjem kienet timbuttani biex meta nerġa' nsib ruħi il-bot minnha inkellimhom u kienet veru xoqqa f'moxta illi Oliver ħajjarni biex nikteb u ġarni biex nikteb għax veru ma konx inħossni qatt imma kelli l-ħsieb nikteb u nippubblika xi ħaġa. U bekk biftit bdejt nitkellem. U meta bdejt nikteb il-ġraja tiegħi u tal-familja, rrid li fl-istess ħin tkun ġraja ta' komunità Maltija. Għalhekk daħħalt ix-xhieda fil-ktieb ix-xhieda dak li x'kienu jaħsbu Maltin oħra li kienu li għexu bħali fit-Tunisija. Jiġifieri nistgħu ngħidu Ġużè, forsi ma taqbilx miegħi, ma nistgħu ngħidu li dan il-memwar jibda minn storja personali, però mbagħad jiżvolġi fi-storja ta' komunità biex ngħidu hekk, le? Aha, da żgur.
għax dejjem f'dak li ngħid kont immiss il-ħajja tal-oħrajn. Anke meta kont ngħid illi bosta minnu kienu tilfu lil-sin Malti u xi wħud ir-rabta ma' Malta, jiena kelli din ir-rabta u xtaqt illi ir-rabta terġa' tieħu ħajja. Għalhekk il-kitba tiegħi kienet tisfa għal xi ħaġa, kont dejjem bix-xewqa illi il-ktieb tiegħi jsir magħruf Malta l-aktar għax xtaqt illi il-Maltin jintabħu bil-ġraja u bl-istorja tagħna u blana li konna fina l-imħabba li kellna għal din il-gżira li ħallejna. Imbagħad veru li t-tfal ta' dawn l-immigranti ta' missieri tommi u tiegħi ma stajniex nadduh lil ridna. U dan rajnieh fil-laqdiet, il-laqda tagħna tal-jum intfit fix-xejn minħabba li iż-żgħażagħ ma qabdux. Tittajt ukoll il-fatt illi il-Maltin l-aktar tal-Alġerija li ġew Franza, dawk ta' nies Malti, kienu iktar marbutin mal-fatt li kienu Franċiżi. U kunna ngħidulhom li huma kienu pieds noirs. U meta fl-laqdiet, darba fl-għaqda kont iddejjaqtu qedta aħna qegħdin hawnhekk għax aħna tan-nies Malti u mhux għax aħna tal-Alġerija bħala pieds noirs. Tifhem kien hemm daqsxejn ta' biżillis hawnhekk, kien hemm xi ħaġa li kienet iddejjaqni. Kont mmur fl-għaqda għax kont inħoss il-rabta ma' Malta. U ma' Malta id-diffikultà li intqajt hija l-fatt li ma stajtx insib nies li jixtiequ noħolqu rabtiet bejn Malta u aħna l-Maltin fi Franza. Naħseb kienet xi ħaġa li kien tista' tqajjem spiritu ġdid fost iż-żgħażagħ fost ulidna. Li l-uliddi jien kellimthom bil-Malti, imma mbagħad meta kibru bl-istudju dik u bil-ħajja tal-lum il-ħsus lejn Malta ma ntilfux dejjem ħajji. Imma l-sin xi kliem baqa' imma forsi jekk jgħixu Malta xahar jew xahrejn il-Malti jiġilhom malajr. Imma dik hija. Ġuże, semmejt laqdiet tal-emigranti Maltin. U minnhom għamilt kumment u l-impressjoni tiegħi li dal-kumment għamiltu b'ċerta dieqa illi uħud minn dawn laqdiet ma baqgħux jiffunzjonaw illum il-ġurnata. Ħanieħdok ftit lura lejn meta kienu għadhom jiffunzjonaw. X'kemm kien hemm minn dawn laqdiet ta' Maltin fi Franza. Għax inti semmejt iktar minn waħda. Għax kien hemm l-għaqda kien għaqda kbira f'Pariġi. Sewwa. Kien f'saħħitha. Kien hemm il-kitba kellna veru laqat kont tlajt xi darbtejn, insomma tlajt Pariġi spiss, mbagħad tlajt mal-mara. U hemmhekk ukoll kont ippreżentajt il-kotba li ktibt, dak li ktibt bil-Malti, imma ħadd ma seta' jaqrah u jew ftit. U kelli rabtiet mal-Ambaxxata ta' Malta. Kien hemm għaqdiet veru konna niltaqgħu u l-Ambaxxata kienet tifraħ tilqa' dawk ta' nies Malti fi ħdana. Meta kontu tiltaqgħu, Ġuże, x'kien isir eżatt f'dawn l-laqdiet? Kontu titkellmu biss fuq l-insien jew anke id-diskors tagħkom kien jinfirex fuq ngħidu aħna il-letteratura Maltija? Kien jinfirex l-iktar fuq il-ħajja tagħna, il-ħajja tal-Maltin u xi darba konna fuq il-letteratura kienet
l-ambasċatriċi kienet nset ħasra sema Vicky Cremona. Iva, kienet tħulija, kienet konna prezentajna il-literatura Maltija fil-poezija. Mal-mara kont naqra il-poeziji u il-mara kienet tagħti il-traduzzjoni u tkellemna fuq il-sin fuq il-kisra Maltija, fuq il-binna tal-grammatika. U dak iż-żmien ukoll kien hemm mhux konferenza, kellna kif ngħidu aħna, konna ltqajna ma nafx min kien hemm poeti oħra mill-Ewropa, konna mill-qwejn u mill-qwejn fl-ambaxxata mela kien hemm Norveġja, Skandinavja, l-Ingilterra, l-Italja, insomma kollna bosta. Meta kontu titkellmu fuq il-letteratura Maltija, semmejt li pereżempju li anka inti ġilli tkellimt waħda minn daw l-laqdiet tal-Maltin Pariġi, illi kellek l-okkażjoni li anka titkellem fuq il-poeżja Maltija. Tista' semmilna xi ftit minn daw il-poeti li tkellimt dwarhom, Giuseppe? Kont ħadd bħala għażla qabel xejn il-poeżija ta' Oliver. Sewwa. Il-poeżija ta' għandi diffikultà niftakar bdejt ninsa bosta ħwejjeġ. Kelli firxa ta' Adrian Grima. Sewwa. Dak li xtaqti li nsib poemi sew tal-qedem sew tal-kontemporanja. Fl-istess ħin, Ganado, Akil Mizzi. Qed titkellem fuq firxa pjuttost. Kelli firxa sabiħa, Issa din hija l-mistoqsija li trid nersaq leha. Inti, Giuseppe, kif bqajt daqstant aġġornat illi mhux ngħidu aħna waqaft biss fil-porti l-antiki ta' Dunkami, ma semmejt anke lil-Adrian Grima li bażikament nitkellmu fuq illum. Mhux biss il-moderniżmu ma fuq illum. Kif irnexxielek tagħmel dan, Giuseppe? Irnexxieli għax kelli dejjem xi ħadd li kien jibgħatli kodba bil-Malti, kont dejjem qabel l-internet. Kont bil-litri kelli ħafna, pereżempju, Ivo Muscat Zoppardi kelli kontatt miegħu bil-kitba wkoll. Imbagħad pereżempju ma' Frans Sammut bqajna nikbu l-xorxina mbagħad biż-żmien tifhem, imbagħad huwa kien daħal anki fil-politika meta kien hemm sant fil-gvern u kienet diffikultà kbira biex ikolli kodba bil-Malti, tifhem? U meta kont ġejt spess mbagħad Malta, sewma meta kont norganizza xi vjaġġijiet ma' żgħażagħ jew ma' adulti kont nixtri l-kodba, u mbagħad kont imsieħeb fil-klabb Kodba Maltin. Kollet nirċievi dak il-kodba u kont dejjem minkejja x-xeħta li kelli għal-Malti daqsxejn aktar semitiku. Dik hija l-ġibda li għandi, bħal il-poeżija tal-lum xi minn daqqiet naqra imma ma nħossniex fija daqskemm nħossni f'ta' Oliver jew fil-qari ta' żmien li moddi. Imma kont dejjem nittendi biex li jkolli x'qiegħed jinkiteb Malta. U meta kelli x-xorti tal-internet li nirċievi l-aħbarijiet ta' Maltu u kont dejjem nisħaq anki ma' Frans Sammut u ma' Oliver, kont ngħidu
għala Malta ma tniex ġurnal li hija ġurnana dejjem fil-kitbiet fil-ħruġ għax biex tkun taf li ħareġ ktib. Tittaqla ħajtek, saħtek tittaqlaħħa għax ma tkunx taf. Meta kont niġi Malta, kont nixtri kodba, insomma, kif nista' anke kont nixtri xi diska bil-Malti għax kont nimmen meta nara n-nuqqas li kellna fuq l-anja Maltija, l-kanzonetta. Bħalli kieku l-Maltin ma jikantawx. Illum nifraħ nismaw nara x'qed isir u nifraħ kemm għandna kodba. Ma f'dak iż-żmien jaħsra fil-bidu kont daqs niġri fil-librerija biex insib xi kodba bil-Malti. Juże, inti barra li għamil dan kollu, it-traduċejt ukoll xi kitbiet ta' Maltin għal Franċiż, u ġvera. Tgħidilna xi ħaġa fuq hekk ukoll għax dan ukoll huwa kontribut importanti. Iva, meta ma Franz kien darba talabni naqalleb għal Franċiż, ma niftakarx kienet novella, jew kont ngħidu li xi kitba li kienet traduċit li kienet bil-Franċiż kien hemm xi eltijiet, insomma. Mbagħad l-aktar, pereżempju, n-nivella li ktibt inti stess, jiena dort ma' Malta, kont ħadd pjaċir niktibha naqleb għall-Franċiż. Mbagħad ma' Oliver kien qalli kieku taqleb li stejjer qabel l-irqat. Għatlu għalale, nara kif nista' u bdejt. Mbagħad kelli t-tieni ktib tiegħu iż-żmien ta' ġiżimin u tal-aħħar xi xhur qabel ma jmut ħasra kont temmejt il-ktib fil-Parlament ma jikbrux fjuri. U dan seta' jara l-ktib xi xahar jew xi ġimgħat qabel ma jmut. Ħasra. Mela. Jiġifieri inti tajt anka, skużani, tajt anka kontribut f'dan is-sens li huwa wkoll kontribut importanti ħafna biex il-letteratura Maltija toħroġ il-barra mill-ċokon tal-gżira u ġvera. Ma xtaqt insaqsik mistoqsija oħra la darba qegħdin nitkellmu. Ġuże, minn dawk in-nies kollha illi kienu fl-Afrika ta' fuq u mbagħad eventwalment marru lejn Franza. Hemm nies jgħixu fi Franza jew għexu fi Franza ta' dixxendenza Maltija li komplew jikdbu li kienu kittiba u kitbu bil-Malti jew le. Ma naħsebx. Ma jidhirlix. Għalfejn taħseb, Ġuże, għax m'aħniex qed nitkellmu fuq 4 min-nies, imma qed nitkellmu fuq numru kbir ta' nies illi bħalek qasmu lejn Franza. X'taħseb li hija r-raġuni? Ir-raġuni hija sew għal dawk li għexu fit-Tunizija u fl-Alġerija it-telf tal-ilsien Malti billi kien biss mitkellem. Ma stajniex nistudjaw l-ilsien tagħna, ma kienx miktub. U baqa mingħajr ma jinkiteb. U dawk li ħassew xi ħaġa dik il-ħajra biex kitbu bil-Franċiż. Kitbu bil-Franċiż, imma min kiteb bil-Franċiż, forsi anke tista' semmilna xi wħud. Kitbu kellhom dik it-toma biex ngħidu hekk Maltija jew laqqas dik ma kellhom. Dawk il-kittiba li kienu ta' dixxendenza Maltija u kitbu bil-Franċiż. Kitbu fuq l-esperjenza tagħhom bħala Maltin, bħala emigranti, jew laqqas dik ma taw. Camilleri li huwa soċjologu
اللي كتب فوق الكوميونيتà ta' Tunis, Portofarina, كتب فوق الستوريا ان بوتي مالتي ماذا نيخر هو مكلف اثنين اوتوري اللي هسرة اسمهم نفشكلهم كتبوا فوق الفاميليا تاعهم وفوق داك اللي عاشوا تونس بحال رومانس نسمى اما اخرين ما نحسبش هما مالتين بحال نادية مفسوت اللي هي مالتية من مالطا جيت تخدم في فرنسا وكنت التقيت معها سوا هذا الابيزوديو نتاع تشايت كنت التقينا كنت في ليون كنا كل سنة كيف نيدو احنا للسنة متكلمة في ليون سوا وين كانوا ما نعرفش كيف صرت نافي وكتبوا لي عن سما كنت كنت نعلم على النفسية تاعها للسن مالتي شكون فيه وهي جيت وكنت أين معها أين مع نادية دان صار شي 2 و 3 ضربات ترى بس شي 3 ضرابي إما برا نادية و وكل فنك اللي كان يسمى فنك إذا تعيش إيزابيل إذا تعيش باريجي كانت جيت وكل من مالطا مالتين كلام ديماك اللي كتب بوهيمي بالفرنسيس وتكلم حفنا فوق مالطا وما وكل فوق الألجيرية اللي كانت لازيس بيس تاعو ترى دايم ديك مش كونفوزيوني اما خلا اساسي موجه بين فرنسا وبين مالطا سوا بزاف ما نفش għadx ħsibt dwar inti li kont tappartieni għal dal-grupp żgħir ta' emigranti li telqu minn Malta, meta tqabbel ilek innifsek forsi ma' emigranti oħrajn tan-nies ieħor minn pajjiżi oħrajn fi Franza, kont tħoss differenza bejn il-komunità Maltija u gruppi etniċi oħrajn? Il-komunità Maltija iktar naħseb minn oħrajn tfirxet għax ma konniex flad konna inqas mit-Taljani per eżempju. Mbagħad meta daw kollha li kien jgħixu fl-Afrika ta' fuq, Alġerija u Tunisija, sibna ruħna ngħixu fi bliet l-aktar ħafna minnhom waslu Pariġi u oħrajn f'xi bliet tan-nofs ta' Franza bħal Lyon u l-aktar fl-isfel ta' Franza. Ma kellniex kif tgħid dik ma kellniex komunitajiet diġà fuq il-post biex jilqawna. Jidirli, Italjani per eżempju kienu diġà għaw Franza u kellhom komunità, kienu assoċjazzjonijiet, aħna Tunis iva kellna u fl-Alġerija Konstantin kellna insomma kellna ħajja Maltija tajba. Meta wasalna Franza, daqqa waħda, per eżempju f'Saint-Étienne, il-belt li kienet qrib Saint-Chamond, li fija kienu jgħixu familji Maltin, xejn ma kien jorbotna, xejn ma stajna insibu ruħna miġburin tifhem. Kulħadd ar-ras f'daqqa waħda. F'dawk li kienu fil-bliet il-kbar bħal Lyon u Pariġi l-aktar kellhom din ix-xorti u dawk li kienu fl-isfel ta' Franza. Għalhekk kien hemm dawn il-laqdiet ta' Association Maltaise
li kienu fil-qawwa tagħhom xi 20 sena dik ta' nies Toulouse qiegħda żżomm. Qiegħda żżomm għax kultant u jew ta' kull sena dawk ta' nies joħolqu vjaġġ minn nies għal Malta kellhom dawn xi rabtiet tifhem u fl-istess ħin hemmhekk nies kellhom konslu. Sewa. Li jom konna tlabna biex ikollna konslu u meta l-ambasċatur ta' Pariġi Malti Busuttil kien Pariġi kien talabni kien serjani għalli għax ma tkunx konsul ta' Malta u tkellimna qedlu biex hekk niġbru il-Maltin u noħolqu rabtiet insomma u jiena ma ġejtx magħżul għax naħseb li ma kontx mill-iskola tal-konsilji u xi forsi mill-borgheżija wkoll. U kont qassis miżewweġ. Insomma. Risqin lejn it-tmiem imma xtaqt insaqsik dwar xi proġetti oħrajn issa mhux li għamilt imma li qiegħed tagħmel jew li għandek f'moħħok li se tagħmel. Kieku jaħseb il-biċċa mhix twieġeb diffiċli minħabba s-saħħa. U saħħa tiegħi iktar sejra t-tnien milli tibqawmi. Kelli dejjem dik ix-xewqa x'tisna ngħid dik ta' fl-modi kelli ħafna ħeġġa fost il-persuni handikappati. Kienna l-għaqda kollox. U l-fatt li nitlef il-Ministerju biż-żwieġ dan tliftu fl-istess ħin. U ma tistax mill-lum għal-għada toħloq għaqda u jkollok il-kapaċità tilqa'. Hija ħasra l-aħħar għaqda Maltija ta' handikappati li kellha tiġi Franza il-ħolma kienet sfat fix-xejn għax kelli nitlaq. Arroċċa u tleft kollox u hija ħasra ma stax nilqahom. Veru din hija x-xewqa baqgħet fija. Dak li nista' nagħmel illum jekk niflaħ bis-saħħa niflaħ nimxi, imma insomma biż-żmien li nkun mistieden minn xi għaqdiet Maltin li għadhom jżommu daqsxejn biex imur nkellimhom fuq il-Malti dik iva bħala Nizza jew Toulon insomma xi ħaġa li diġà għamilt dak nista' nbassar li nagħmlu. Ġuże, u f'di vera tal-aħħar għax żammejtek ħafna ma xi proġetti ta' kitba? Dejjem lest mhix nagħti daqqatit l-aktar forsi fix-xogħol ta' xi traduzzjoni jew nwieġeb għal xi ittri jew nkun Malta nkellem liż-żgħażagħ Maltin u nħeġġhom jżommu lil-sin Malti għax huwa u biss għandu l-qawwa jżommna bħala poplu. L-aktar din id-daħla ta' immigranti f'Malta illi aħna bħala poplu maħkum dejjem daqqa mill-ħakkima politiċi jew issa mill-immigranti stess li qegħdin jaħkmu fuqna għax m'għandniex għalija il-kapaċità ngħidulhom tidħlu Malta iva, taħdmu Malta iva, imma tidħlu u ssiru Maltin ukoll. Għaliex m'għandniex kif ngħidu aħna, il-kapaċità ngħidulhom hemm bħal kull pajjiż ieħor
l-obbligu tat-tagħlim tal-Malti. Għax kien itilfu Malti, Malta ma jkillux titlef l-identità tagħha u l-President Vella dejjem qiegħed jisħaq fuqha. Dik hija, u ma nistax nifhem il-għala il-ħaddiema li qegħdin jgħixu bil-familji tagħhom u tant residenti barranin li se jibqgħu barranin għax ma jridux isiru midħla tal-ħajja tagħna Maltija u mhux tsir għandha tsir bil-Malti, ma tistax issir bl-Ingliż. Nittilfuha l-identità tagħna. Dak huwa x-xogħol tiegħi li nixtieq dejjem ngħid lill-Malti lil ħuti tal-lum għax dak qed inħoss. Bħala Malti ta' barra għalkemm dejjem nixtieq inkun ta' ġewwa. Giuseppe, jiena verament nixtieq nirringrazzjak ta' din il-kważi sija ta' din is-sija li lna nitkellmu flimkien, m'għandix dubju illi kien hemm affarijiet oħrajn u kalla jrid niltaqgħu issa forsi xi darba anki hawn u mhux virtwalment, le, u nkunu nistgħu infandu dad-diskors imma permezz ta' din l-intervista li kif taf inti hija parti minn sensiela li d-Dipartiment qiegħed jagħmel anka nagħtu lill-istudenti tagħna, liż-żgħażagħ tagħna din l-istorja komplessa ħafna tal-Maltin li mhumiex qegħdin fiżikament fostna imma li jqisu lilhom infushom Maltin ta' ġewwa anke biex nisraqlek parti mit-titlu tal-memwar tiegħek. Giuseppe, ningrazzjak ħafna. Jiena se nwaqqaf ir-recording hawnhekk